Il-ġuri ta' Jurgen Fenech l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kompla tnejn bix-xhieda ta' Vince Muscat magħruf bħala l-Koħu, wieħed minn 5 irġieli kundannati għall-involviment tiegħu fl-assassinju tal-ġurnalista f'Ottubru tal-2017. Fix-xhieda Muscat qal li kien hemm żewġ allegati pjani biex tinqatel Caruana Galizia, wieħed fl-2015 li skontu fallax id-depożitu qatt ma tħallas u ieħor fl-2017 li eventwalment twettaq. Fil-pjan tal-2015 il-Koħu qal li kienet se tintuża arma minflok esplosiv. Huwa xed li fl-2017 kien intlaħaq bil fuq il-ħlas ta' 150,000 depożitu ta' 30,000 euro u allega li Melvin Tewma l-intermedjarju kien ordnalhom jissospendu l-pjan sakemm tgħaddi l-elezzjoni ġenerali qabel irreġenata l-approvazzjoni biex jitwettaq l-omiċidju. Żied li kienu nxtraw mobiles apposta l-komunikazzjoni bejnietom u ma' Tewma. Waqt is-seduta l-Koħu qal ukoll li qabel ma nataw id-depożitu Tewma tomu 1,000 euro biex jaqsmuhom u jmorru jieħdu drink. Il-Koħu qal ukoll li hu l-aħwa De Giorgio għamlu sorveljanza fuq Caruana Galizia l-ġimgħa sħaħ u li għall-ewwel kien hemm pjan biex jisparawla fil-fatt dwar l-arma li kienu se jużaw. Kolombrina, għalli Roberta Ġus tal-Maksar u Jamie Vella kienu provdewrum 3 armi b'kollox, b'waħda minnhom kienet ġdida, tant li kellha teleskop. Żied li l-armi kienu jinsabu f'garax fin-naxxar li kienu jagħmlu użu minnu Ġus u Vella. Skont ix-xhud dan il-pjan ma sejax u aktar tarġi deċiż li jintuża esplosiv. Fuq ordni tal-qorti l-midja ma tistax tirrapporta d-dettalji tekniċi dwar kif kienet trasferita l-bomba fil-karozza, minkejja dan ta' dettalji ta' kif kienet din il-bomba li bħala kobor kienet toqgħod kaxxa ta' żraben. Muscat xed ukoll li Alfred De Giorgio kien jgħidu li kien sejjer jiltaqa' ma' Chris Cardona biex jieħu informazzjoni dwar il-vittma. Madankollu nfasizza li hu ma kienx preżenti għal dawn il-laqat u għalhekk ma jistax jikkonferma jekk seħħewx jew x'kien allegatament intqal f'dawn il-laqat. Aktar tard il-Koħu xed li wara li l-bomba waslet Malta iżammet f'garaxx fin-Naxxan u mbagħad ittieħdet f'garaxx f'Santa Venera. E kif skont ix-xhud kienu qed jippjanaw li waħluha mal-karozza ta' Caruana Galizia waqt in-notte bjanka fil-belt u qal li marru jfittxu l-karozza tagħha fil-parkeġġ iżda ma sabuhiex u dan il-pjan falla. Jirrakkonta wkoll b'mod kronoloġiku x'ġara dakinhar tal-bomba, jgħid ukoll li malli ġiet attivata l-bomba u De Giorgio ħasbu li l-bomba ma kienx tajba għax raw biss duħan abjad. Wara dan kollu xed li mar jieħu żewġ pastizzi u tem ir-Rabat, minkejja dan qal li ħassu ħażin b'dak li ġara.